turisti għaddejjin f'karozzi kollha mbismin mit-triqat pjazzett Maltin jitpaxxew b'ririd sbieħin il-kuċċier ferħan sejtin bid-dabija barranin waqt li l-qampi ngħidu Naughty Halloween. ċeklem karozzin min ġoddoro imserbin u l-ħajja tagħna il-Maltin. ċeklem karozzin min ġoddoro imserbin u l-ħajja tagħna il-Maltin. U għadda tal-karozzin u s-sinjali tal-kuċċier wisa jagħmlu n-nies fit-triq u wiċċhom ferħin ma bid-der. Dan hu l-wirtan għall-Maltin u beħaħna imkabrin waqt li l-qampi ngħidu Naughty Halloween. ċeklem karozzin min ġoddoro imserbin u l-ħajja tagħna il-Maltin. ċeklem karozzin min ġoddoro imserbin u l-ħajja tagħna il-Maltin. ċeklem karozzin min ġoddoro imserbin u l-ħajja tagħna il-Maltin. ċeklem karozzin min ġoddoro imserbin u l-ħajja tagħna il-Maltin. Kif stajna nistidnu lil-Greenfields, lil-Joe u lil-Carmen minar ma jdoqqulna u jkantaw. Il-karozzin, kif aħna l-ewwel net? All right. Grazzi lil-Paul Jordi Majna li daħal ma'kom issa għandkom tlieta, Kif konna fil-bidunet. L-aktar l-oġbit lil-qampina, Paul. Frankajt il-għaxxol lil-Carmen toqgħod sejra. Mela, ħallejta ġewwa ma Imma apparti jekk jiena naf anzi napprezza li ġejtu żuruna x'bħalissa mħabtin ħafna għaliex intom għalikom il-ġimgħa mqazza u l-attivitajiet marbutin magħha huma xi ħaġa li intom iżommu ħafna qalbkom mhux vera. Ekku, fil-fatt aħna apparti Greenfields li konna xogħol tagħna bħala Greenfields, imma aħna neħdu ħsieb ukoll il-kor tal-parroċċa ta' Santa Venera, Vordiri dil-ġimgħa. Ġimgħa nistgħu narqdu hemm. Nista' sodda jonqosni nagħmel. Inna minn nhar il-ġimgħa. Il-bieraħ magħhom mal-kor. Is-sibt mhux il-bieraħ, Is-sibt. Tellajna ikun li tritint. Mal-koru mal-familji żgħażagħ. Kienet veru esperjenza sabiħa. U inti ġew kont ksibt ukoll rock opera kien jisimha Kristu vera. Din kienet fil-1984-85 xi ħaġa l-hemmhekk kien. U kellek kanzunetta partikolari li nixtieq nistiednek forsi anke impromptu tagħmilna biċċa minna Paul ħan nisimgħu xejn jiena u inti. Ta' din il-kanzunetta li kienet titkellem dwar il-Madalena u x'vera. Ekku, le, dik kienet parti minn rock opera Vordir. Madalena fost nisa oħra bdew jittantaw il-Kristu għax dik moderna, kulħadd kien libes modern Vordir. Imma mbagħad jiġu biex ħaġruha. U Kristu jinżel ħażżes mal-art kif jgħid il-Vanġelu u jgħidilhom min għandu l-ħtij, min m'għandux ħtija iwaddab l-ewwel ġebla u ħadd ma jitfala xejn. Allura dik tqum speċi, ara ma ħaġrunix. U tkantalu thank you lill-Kristu. Kristu laqallek. Però qabel ma nisimgħu jekk tippermettu li fuq il-linja għandna lill-ħabib tagħna Daniel Kirko. Illi għadu l-mara tiegħu kif kellhom baby boy tarbija jisimha Meg. Daniel kif aħna? ċanna ħabiba tijaj korazon mitzi. Kif qed tħossok? Tajjeb, ta' ħafna tajjeb. Kif inhi l-esperjenza Daniel? L-ewwel darba li inti sessir missier sa ċertu punt għax inti diġà kont tagħmilha ta' fader figure għal ċed mhux vera. Ekku. Le, fimni, inni naqra tipo nħossib il-ċed imma llum il-ġurnata. Mhux illum il-ġurnata. Illum taf kif hija xi ħaġa kompletament differenti. Jew hekk taf kif kollox jiddepend mhux minni biss u minni u minn wara, ma naf jekk billi titċekkja jekk fimni naħseb issa għadna daqsxejn ossessjonati dal-momenti. Għax kif jiċċaqlaq. Taħseb li ġralu xi ħaġa. Daniel, inti tant kont eċitat u kellek ferħa din l-esperjenza li deċidejt li tiftaħ paġna tal-Facebook bl-esperjenza tiegħek bħala dedi u ġvera. Ħanajdlek kif bdiet di, llum ngħidlek isewwa tal-light post, u kif bdiet. Mela ma nafx tiftakarx imma f'Jannar
Konna marna nixtru l-mara għadli jisma ħanġibu pakket ħriqi għal-basket, dal-famuż basket li jieħdu jkollhom in-nisa tqal biex imorru l-isptar, kif? U jena qabad l-ewwel pakket li kien hemm baby taf kif? U ħadtu jiena. Ma kontx taf se tagħżel? U tella ħadet li retrat u tella jnieħ fuq u għas konna fil-li hemm x'taħżel. U tella jnieħ fuq Facebook. U qed ngħidlek naħseb għad m'għamilt post li kellha 4500 like. U xi 600. U kommenti kulħadd jgħidlek mhux dak imma liħor tixtri. Min kongret, min hekk, min int bis-serjetà mela ġgant ħajkollok. Issa fejn nistgħu nitlu ħanoqogħdu nsegwu x'qed tikteb Daniel? Imma mbagħad kien hemm ħafna nies li qaluli. Tipo, issa naraw kemm ħadbiddel, issa naraw kemm ħadejnu, issa naraw. Issa tipo hawn dan l-istereotype li l-ġil ma jagħmlu xejn, tifhem? Fit-trobbija. Illi fil-verità, hawnhekk għajja ngħidu anke meta jkun għandhom babies, hawnhekk fil-kuraturi. Hawn erba' konna nintaqgħu tal-kuraturi. Illi misserijiet kulħadd eċitat taf kif kulħadd jara kif jagħmel xi biddel jara ta' bejn. Illi hawn ħafna min jagħmel. Issa min jrid jidħol fuq din il-paġna li midbraħellu għallhom. Tella likes mhux ħażin. 1006 għedi. Jista' jidħol fuq www.facebook.com ħantellaw anke aħna fuq l-screens tagħna /daddiesrock. Tajjeb qed ngħid Daniel. Mela. Tajjeb, grazzi ħafna l-Daniel, awguri u min irid isegwi dawn il-post ta' Daniel l-esperjenza tiegħu bħala missier eċitat ħafna Daniel. U min jixtieq iteħxi pariri u kollox. Jista' jidħol fuq din il-paġna tal-Facebook li qed taraw bħalissa fuq l-iskrin tagħkom. Ħanħallu f'idejkom ħalli tkantawna din il-biċċa. Hija id-diskors L-anja tal-Madalena. Il-grazzi tal-Madalena. Nismgħu flimkien ħanoqgħod naqra ħdejkom jien Madalena. Sibt l-min abni tassew, min għalija tassew, u wera li ħen, min fdaru laqani, u mil-ksih kentani, milk-tajjen għatani il-sira magnix. Sibtawn qoddimi tassew, min għalija tassew, u wera rispett. Grazzi ħafna u proset. Ħammorru għal-promozzjoni qasira dwar il-Facebook u mbagħad għandna ftit minuti kemm nitkixfu xi ħaġa dwarkom. Okay.